Brillanti Musicals, kull nhar ta' ħamis fit-8:30 dejjem fuq One. Il-Ministru għall-Inklużjoni u l-Volontarjat Giulia Farrugia Portelli resqet abbozz ta' liġi għat-tieni qari fil-Parlament kontra kull tip ta' sterilizzazzjoni forzata f'pajjiżna. Dan jagħmel lil Malta l-11 stat membru fl-Unjoni Ewropea li se jkun qed jipprojbixxi totalment tali prattika kirurġika. Fl-indirizz tagħha lill-Kamra tad-Deputati il-Ministru qalet li l-isterilizzazzjoni forzata hija proċedura fejn issir operazzjoni mingħajr il-kunsens ta' persuna biex l-organi riproduttivi tagħha ma jibqgħux jaħdmu. Pereżempju jitnaħħa l-utru ta' mara jew issir vasektomi fuq raġel, dan isir għax xi ħadd jiddeċiedi minflok il-persuna li din m'għandu qatt ikollha tfal. Farrugia Portelli tennit li minna jista' jisfa' vittma kulħadd iżda l-aktar huma friskju huma persuni b'diżabilità, partikolarment nisa b'diżabilità intellettwali. Stqarret kif anke jekk persuna ma tixtieqx li jkollha tfal ħadd m'għandu dritt jagħmel jed fuq ġisimha u joħdilha xi ħaġa li jitaħħa mingħajr il-kunsens tagħha. Hija ikkwotat lil Cristina Paradero, attivista b'diżabilità li għaddiet minn din il-proċedura kontra rida tagħha u qalet li din ikkawżitilha diversi trawmi f'ħajjitha tant li tħossha kompletament maqtuha mid-dinja. Meta jkollok entità ta' stoffa bħalma hija l-European Disability Forum tawgura li pajjiżek isir leader fuq bażi Ewropea wara li jkun ħadem għal tali liġi, nemmen li huwa ta' onur u ċertifikat b'saħħtu immens għax-xogħol illi qegħdin inwettqu flimkien f'din il-Kamra bħala gvern f'dan il-pajjiż. Il-Ministru stqarret ukoll li jekk mhux minħabba ċirkostanzi straordinarji l-isterilizzazzjoni forzata m'għandha qatt titħalla ssir. Din il-liġi taħseb li l-isterilizzazzjoni titħalla ssir biss jekk ikun hemm neċessità medika straordinarja. U ħanati l-eżempju ta' dan l-straordinarju x'jista' jkun għaliex huma sitwazzjonijiet li ġraw, sitwazzjonijiet li jistgħu jibqgħu jiġru, u allura f'dak is-sens irid jirrenja is-sens komun. Bħal pereżempju ikun hemm kanċer fl-utru, jew pereżempju tfal ta' ftit snin għandhom bżonn jieħdu raġġi. L-abbozz ta' liġi propost se jwassal biex jiġi ddikjarat reat kriminali li xi ħadd jopera persuna jitlob li ssir operazzjoni fuqha jew jassisti f'din il-proċedura mingħajr il-kunsens ta' dik il-persuna. Reat li tiegħu persuna tista' teħel bejn 5 u 9 snin ħabs jew aktar jekk ir-reat jinvolvi elementi bħal ingann u tixħim kif ukoll multa ta' bejn 8,000 u 20,000 euro.